Malta bħal kull pajjiż ieħor fl-Unjoni Ewropea se tkun obbligata li tipprovdi sistema ta' kartiera diġitali li fiha n-nies ikollhom maħżuna b'mod sigur dokumenti ta' identifikazzjoni bħal karta tal-identità u l-passaport. Kenneth Brincat, kap eżekuttiv tal-Awtorità Maltija għall-Innovazzjoni Diġitali, spjega li l-qudiem din il-kartiera u ppjanat li jkollha użi oħra, fosthom biex taħżen id-dokumenti tal-kwalifiċi akademiċi, liċenzja ta' sewqan u tal-linja kard, kif ukoll biex tħallas. Il-cards, loyalty cards, credit cards, etc. Dawk flok ħajkunu fil-kartiera tiegħek fiżika, ħajkollok għodda application fuq il-mobile tijak li fija ikollok daw il-cards storjati fija. Permezz din it-teknoloġija mhux se tkun aktar friskju li tinqabad bla dokumenti jekk jisirqulek il-kartiera fiżika meta tkun imsiefer għax dawn id-dokumenti diġitali se jkunu rikonoxxuti fil-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. Għalli din is-sistema għandha wkoll tilqa' l-frodi u s-serq tal-identità b'livell għoli ta' sigurtà biex taċċessa l-kartiera diġitali. Hemm assigurazzjoni wkoll li ma jkunx hemm dak li nsejħulu l-Big Brother. Jiġifieri hemm assigurazzjoni li l-persuna huwa l-kontrollur tad-dejta tiegħu u jagħti l-kunsens jekk irid. Is-Sur Brincat qal il-kartiera diġitali hija wkoll utli biex titħares il-privatezza billi wieħed jagħti biss it-tarif mitlub minnu fosthom dwar l-età. Jekk inti għandek xi ħadd f'bar, pereżempju, fejn jitolbu lil xi ħadd biex jaraw jekk għandux iktar mill-età ta' 17 sena li inti suppost tista' tixtri l-alkohol, pereżempju. Il-persuna llum il-ġurnata meta jurih l-ID card qed jurih kollox, qed jurih fejn joqgħod, qed jurih l-isem, meta fil-verità m'għandux bżonn ikun jaf dik l-informazzjoni kollha. Iċċara li minkejja l-gvernijiet huma obbligati li jipprovdu dan is-servizz, iċ-ċittadini mhumiex obbligati li jużawh. U ma jistax imma l-gvern, pereżempju, jgħid joħroġ tip ta' application. Pereżempju, inti ħadd applika għal kontat dawl u ilma. U jobbligak li tuża d-digital wallet, ma jistax obbligak. Ġifieri jekk inti anzjan ma tafx kif tuża, xorta jrid jibqalek il-faċilità li tuża s-sistemi li jagħmlu. Il-forma bażika tal-kartiera diġitali trid tkun disponibbli sa tmiem is-sena d-dieħla.